Ara naqra kif mixtaċċina jħalluli ommi uħuti u kollox il-tnassellin. Cinderella! Għaw, inti trid. Xejni taħra, għawra taħru! Pastizzi! Pastizzi li jħalluli! Pastizzi! Iva taru tal-pastizzi. Hello, kif intom? Intom titħajmu id-duqu il-pastizza Cinderella. Mela kull mandkom tagħmlu u li tiġu taraw il-pantomima imtella minn Action Productions kollaborazzjoni ma' Mixta Drama bl-isem Jiena Nażel Cinderella fl-aqwa żmien. Din il-pantomima se tittella ġewwa it-teatru Domikil Xerri ħażebbuġ il-ġimgħa 8 ta' Diċembru fis-7 ta' filgħaxija, is-sibt 9 ta' Diċembru fis-7 ta' filgħaxija u l-għada l-ħadd 10 ta' Diċembru fl-4 ta' wara nofsinhar. Jekk tridu tibbukjaw il-biljetti tagħkom u fl-istess ħin idduqu l-pastizzi ta' Cinderella, kull ma nkom tagħmlu hu li tidħlu fuq Facebook page bl-isem ta' Action Productions u tħallu messaġġ jew inkella iċċemplu fuq il-mobile number 79337273. U bil-ħaq, it-tfin kollu tal-pantomima se jkun kollu fidejn il-Hypnotic Dancers u l-Vanity Dancers. Mela tħallu xall-axħar kif qedtilkom u kif qalilkom Sonic ġeja Polina din is-sena kulħadd jieħel marasna. Iksedu bħala ikralku! U iva ġejja kemm intajjura x'kull waħda huwa l-wiċċek x'kull waħda.